Dan il-program huwa mwassal lilkom minn Revlon. Fajliet li biex forsi jidru it-twal jilbsu tkaken gbar ħafna. Però jkunu qed jidru li mhux qed jimxu b'mod komdu, dan jista' jwassal biex jitfaċċa xudih fid-dar. Hemm diversi problemi li jiġi minħabba użu twil, ħin twil ta' użu ta' tkaken. Fid-dar jista' jkun li jkun hemm problemi minħabba l-użu tat-takuna. Ir-raġuni għaliex għax inti l-posture tiegħek, il-mod kif inti tkun bil-wieqfa s-soltu, b'takkuna qed varja il-positioning kollha. Bażikament anki il-hips tagħna jittiltjaw iżjed il qudiem, darna jitgħawweġ ħafna iktar, allura nagħmlu iżjed effett fuq muscles oħra li mhux soltu nużaw. Meta nkunu qed nużaw b'takkuna, jew x'għad ma jkunx imdorri juża takkuna u jrid jilbis għal tul ta' ħin, jħoss li ħafna partijiet mill-ġisem qed jintuża jew inkella li qed jagħmel sforz biex jimxi tajjeb jintuża dan it-tkaken. L-uġieħ li persuna tħoss jista' jkun kawżat jew minn xi inċident li jiġri f'daqqa jew inkella minn xi problema li tkun ilha ġejja. L-użu ta' spiss ta' tkaken iwassal għal dan. L-uġieħ kawżat minn użu ta' spiss ta' tkaken jgħaddi meta l-persuna tieqaf tuża tkaken jew idum jinħass. Issir xi ħsara permanenti? Bħala ħsara permanenti, meta tintuża t-takuna, ħafna minn drabi ukoll qed niddajvertjaw il-pressure kollu minn flok fuq l-arqub u fuq in-naħa ta' qudiem tas-sieq ħatkun iżjed il-pressure ħajkun iżjed isir fuq in-naħa ta' qudiem tar-riġel. Jista' jkun li minħabba dan qed nigrippjaw ħafna iżjed biex nimxu, ara jista' jiffurmaw tip ta' hammer toes. Li jiffurmaw hammer toes meta swaba jitrikbu daqsxejn iżjed lura li jkunu iżjed permanenti. Hemm ukoll problemi. Bħal per eżempju, meta jkollok żarbun ta' takkuna li huwa anki huwa dejjaq. Ħajoqros xi nerf, speċjalment bejn it-tielet u r-reba' seba' li hija tista' tkun xi ħaġa permanenti wkoll. Li kollha bżonn iżjed tip ta' kura intensiva biex inti teħles minn din il-problema. Ra huwa ideali li meta tibda tħoss dawn affarijiet twarrab speċjalment dak iż-żarbun li qed jikkawża. Biex nevitaw din l-iskumdità, l-ideali hu li l-mara ma tilbis żraben bit-takkuna. Però okkażjonijiet jinqalgħu fejn kważi jkun ta' bil-fors li l-mara tilbes takkuna. F'każijiet bħal dawn, hemm xi ħaġa li l-mara tista' tagħmel qabel u wara li tinża żarbun biex tnaqqas l-iskumdità? Tajjeb li l-ewwel ħaġa li għandu jsir qabel ma nużaw nażlu żarbun li ħajintlibes, naraw x'ħankun għamlu dak iż-żarbun. Jekk tinvolvi ħafna mixi, pereżempju, ideal minn li ma nużawx takkuna għolja ħafna. Jekk inti ħad kollok okkażjoni ħad tkun iżjed bil-qiegħda, tipprova tuża takkuna daqsxejn iżjed baxxa. Tajjeb ħafna li kultant żmien li wara li jintużaw, pereżempju, jekk hemm xi juġieħ, nistgħu nużaw is-silġ biex nippruvaw innaqsu xi infjammazzjoni li kienet tikkawża żarbun daqsxejn skomdu. Idealment ma jkunx hemm skumdità xi nilbsu ċertu ammont ta' żraben. Tajjeb ukoll li regolarment nużaw creams biex nevitaw li meta speċjalment ikonna ġilda xotta biex nevitaw li jitfaċċaw xi kallijiet jew inkella xi ġilda ħoxna li tista' tiġi mħabba pressure żejjed f'ċerta parti tal-riġlejn. Kulħadd jaqbel li l-estrem huwa ħażin. Hawn qed nitkellmu dwar il-problemi li jikkawżaw it-tkaken. Min-naħa l-oħra iżda, anke żraben ċatti ħafna jistgħu jkunu ta' problema. U ma żewġ estremi, takkuna ħadbidilek posture mod, u mbagħad iż-żarbuna ċatt ħafna wkoll ħajbidilek il-posture mod ieħor. Ħafna mid-drabi jagħmel effett iktar fuq il-grupp ta' muscles fuq in-naħta wara tas-sieq stess meta jkun ċatt iżejjed iż-żarbun.
jagħmel ħafna ħsara meta pereżempju tkun imdorija tilbes dejjem daqsxejn takkuna u tmur tilbes kompletament iċ-ċatt. Ħafna drabi nħossu ġbid ikbar fin-naħa t'isfel ta' darna, fuq naħa ta' wara tal-irkoppa jew nkellem mad-dawra tal-arqub. Era importanti li nagħtu każ dawn l-affarijiet. Xi ħadd li huwa atletik u xi ħadd li huwa attiv ħafna, ħafna drabi jsib li jista' jilbes kwalunkwe żarbun li jista' għax il-masses tiegħu huma adatti ikun ittrejnjati biex jista' jilbes u jibbilanċa f'kwalunkwe żarbun li jixtieq. Tikka aktar dwar saħtek. Il-ginger huwa ingredjent li kull ma jmur qed isir dejjem aktar popolari fir-riċetti tagħna u dan grazzi għas-sustanzi illi fih. Għal numru ta' snin il-ginger intuża bħala alternattiva għall-mediċini, b'mod partikolari bħala kura għal kontra l-irjaħat, l-influenza, id-dardir u l-indiġestjoni. Fit-qala ħafna nisa jgħażlu prodotti magħmula mill-ginger biex itaffu l-iskumdità tad-dardir li jista' jkun hemm b'mod partikolari fil-għodu. Min jagħmel eżerċizzju fiżiku b'mod regolari jista' juża l-ginger biex iserraħ il-muskoli. 2 grammi ta' trab tal-ginger ma' ftit misħun jgħinu biex jittaffa l-uġigħ fil-muskoli. Fl-anzjani l-ginger jgħinu wkoll biex jissaħħaħ l-għadam u jitbiet ir-riskju tal-osteoartrite. Tikka aktar dwar saħtek nhar it-tnejn. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.